Farrug għan sellim luminaw għandi kull rispett personali leħ u nirringrazzjah tax-xogħol kbir illi jagħmel għall-Partit Laburisti. Alright, għan saqsik mela skont Anġlu Farrugia, inti ġeltu jirriżenja minħabba dak li qal fuq Odru Demikoli. Int qed tajtek u qed jgħid din hija gidba. Min qed jgħid il-verità? Mhux ħansit ma' dak li ġej qed ikelli ngħid dwar inqas ta' illi ġara fl-aħħar ġimgħat. Anġlu Farrugia qal li inti mxejt miegħu b'mod vendikattiv, krudili u diżonest. Għandu raġun għandu nagħmlu din illi xi smu. Mistoqsijiet kollha li ħatammilli dwar dan il-każ jiħa ngħidlek din it-tweġiba stek tot tagħmel hekk. Lele, ma bħala ex-deputy leader. Għamel allegazzjoni li inti neħħejtu b'mod kol bladit. Li l-Partit Laburista telefruħu. Mux għan ikkommenta, dik l-interpretazzjoni kontrattuja. Li nir-rispetta. Ma tħoss li għandek twieġeb? Naħseb fl-interess tal-Partit li għal mistoqsijiet ma jibqgħux jiġru. Dwar il-punt, fimmi jien qatt ma tdejjaq twieġeb għal xejn. Dwar tal-kontratturi u ġibt dak li qal il-Prim Ministru, u jekk tedja tistaqsini nerġa' wieġeb dak li qal il-Prim Ministru. Prim Ministru li huwa ostaġġ ta' sitwazzjoni ta' klikka illi ħakmitu u n-nies kollha illi jridu jkellmuna min-naħa tan-negozju jgħiduna kif illum il-ġurnata m'hemmx level playing field u kollox jispiċċa għand a handful of people. Dan qed iwieġeb dak li qal il-Prim Ministru. Fir-rigward ta' dak li qal Dr. Farrugia, aħna nerġa' ngħid għandi rispett tiegħek leh mill-interpretazzjoni tiegħu tal-fatti u min-naħa tiegħi s-sola tiegħek. Il bambino è stato messo a posto.